Il-Pulizija arrestaw 3 persuni barranin brabta mal-omiċidju li seħħ f'San Pawl il-Baħar fil-lejl ta' bejn it-2 u 3. Żagħżugħ ta' 27 sena mis-Serbja nqatel b'daqqiet toġġett li jaqtaw bil-ponta. Il-Pulizija tal-Assa tal-Qawra ġew informati bil-każ għal ħabta ta' 2:15 filgħodu mir-raġel li x'aktarx kien fuq il-post fil-ħin tad-delitt. Huma marru fuq il-post minnu fih fejn sabu l-vittma mixħud fl-art fil-komun ta' blokk appartamenti fit-triq il-Merluz. Iż-żagħżugħ mis-Serbja miet ftit wara li waslu l-Pulizija u t-tim mediku fuq il-post. Fil-komun tal-blokka kien hemm demm fuq it-taraċ u fuq il-ħajt matul it-tlet sunari. Fil-fatt min joqgħod fil-blokka qal li d-daqqiet fatali ingħataw fl-appartament ta' fuq net fejn matul il-lejl indaqqet mużika għolja ħafna li dejqet lill-ġirien. Il-vittma ma kienx joqgħod hemm. Għadu mhux magħruf x'wassal għal dan id-delitt għalkemm matul il-lejl inqala argument bejn grupp ta' nies. Membri tal-Korp tal-Pulizija u uffiċjali tal-Forensika kienu fuq il-post biex jiġbru l-evidenza u analizzaw ukoll l-affarijiet li kien hemm f'xi skip viċin il-blokka tal-appartamenti fejn seħħ l-omiċidju. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa li ħattar diversi esperti biex jassistu fl-inkjesta. Dan huwa t-tieni omiċidju li seħħ f'pajjiżna f'temp ta' ġimgħa. It-Italjan da Giusi Gallia magħruf bħala l-ġilda inqatel wara li ġew sparati fuq 20 tir ta' arma tan-nar u ntlaqat b'5 minnhom. Il-Pulizija dhom għaddejjin bl-investigazzjoni tagħhom dwar dan il-każ għalkemm aktarx il-vittma nqatel minn ħitmen barranin.